Sa nhar il-ġimgħa triq il-Kosta Baħariċċa se tkun qed terġa' tinfetaħ għat-traffiku. Dan wara li ngħalqet għal f'dawn l-aħħar ftit tal-jiem sabiex ikun jistgħu jitpoġġew żewġ saffi ta' asfalt. Ix-xogħlijiet li kkawżaw ukoll xi ftit ta' traffiku dalgħodu baqgħu għaddejjin ukoll matul il-lejl li għadda. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ sabiex jevita din iż-żona u jgħaddi minn toroq alternattivi bħal bypass tal-Imġar bil-Kirkara kif ukoll il-Mosta. L-inkonvenjent qed jinħoloq minħabba l-għeluq ta' triq il-Kosta għal 3 ijiem ma setax ikun evitat. Hekk qal il-Ministru l-Infrastruttura f'kummenti ma' One News. Joe Mizzi fisser kif mill-bidunet il-prijorità assoluta tal-proġett ta' triq il-Kosta kien li jitlestan fl-iqsar żmien possibbli. Għalhekk ittieħdet id-deċiżjoni li triq tingħalaq kompletament biex ix-xogħlijiet jispiċċaw 3 ġimgħat qabel id-data prevista fil-waqt li tkun evitata l-possibilità tal-għeluq ta' triq aktar kmieni. Minflok ma noqogħdu nkalku biċċa, noqogħdu nagħlqu niftħu jibien id-duktar fit-tul, iddeċidejna nagħlqu kompletament għal ftit jiem sakemm isir ix-xogħol. Kieku ma nagħlqitx ix-xogħol kien se jgħidu iktar se ngħidlek żguru u fil-fatt irriduċejna kemm jista' jkun il-ħin tal-għeluq ta' triq. Meta tkellimna mal-kontrattura minn ċara illi jieħu ftit ġranet, iġib għaddej bil-erbinar, biex kemm jista' jkun innaqsu l-inkonvenjent. Għaldaqstant il-kooperazzjoni tal-pubbliku fil-jumejn li ġejjin hija essenzjali. Nifhem lin-nies elementa, ovvjament, iżda kif taf ma jistax isir ix-xogħol bit-triq miftuħa huwa fiżikament impossibbli. L-ewwel nett hemm inġenji kbar u t-tieni nett, ix-xogħol ma jtix li taħdem hekk għax l-asfalt irid irħinti u biex jinxef, hemm ukoll is-saħħa tas-sigurtà tas-sewwieqa wkoll. Jiena diġà tlab tal-kooperazzjoni tal-pubbliku, fil-fatt anke ħriġna avviż biex il-Kosta tiġi evitata. Però il-pubbliku li tifhem u japprezza il-volum tax-xogħol li hemm għaddej bħalissa u bad speċjalment issa li wasal fl-aħħar fażijiet tiegħu. Il-proġett fi triq il-Kosta mistennijiet lesta sa Novembru.